smajtu jgħajjat fuq il-telefon ngħid il-Michael jiġi witilajn dak il-ħin jisuqqas tibda tinduna x'inhu jiġri. Spiċċajna nistennew l-emerġenza u da ħadna l-aħbar li tifla ħallietna. Din il-karba ta' missier u għom imweġġajn wara li tilfu lil bintom din is-sena. Mirabel Falzon tfajla ta' 22 sena deskritta b'qalb tajba u tħulija mietet wara li waqa' xi ġebel fuqha waqt li kienet il-baħar nhar 19 ta' Lulju li għadda. Pjaga li għall-familja Falzon ma tista' tagħlaq qatt. Id-dinja taqa' fuqok. Taqqas hemm kliem. Li titfen il-bintek qabel l-om u l-missier kif rawis. Il-firda dejjem kera. L-om irrakuntat mal-mikrofonu ta' One News kif kienu jqattaw il-ħin liberu flimkien. Jixtru, imorru jiklu u jomu kif probabilment tixtieq tagħmel kull ma' binta. Kienet ħabiba tiegħi, tant konna ninħabbu. Minkejja li Mirabel ma dixmana, il-ġenituri tagħha ħadu d-deċiżjoni li tiġi kremata u bekk xorta waħda baqgħet fid-dar li trabbiet u wexet fiha. Ma tirrakkonta kif hi xorta waħda għadha tkellem lil binta. U ngħidha xorta Polita mier, xorta rrid jisni mmur ħdejha u ngħidilha kif qed inħossni jien. Imberika u ngħidha berikni, illum il-ġurnata ekkadni jekk nidħol fil-kamra tal-banju rrid noqgħod nitkellem. Isa għadha hemmhekk. Fl-istess ħin nibki u nitkellem magħha. L-om tirrakkonta kif mindu mitet Mirabel id-dar tant ġid vojta li sejħet il-ċimiterju baħ kullimkien. Rodni qaslajt fil-kamra tagħha għax qed inħoss ħafna jibsa. Minkejja li l-militu deskritt minn ħafna bħala żmien sabiħ, għall-familja Falzon din id-darba se jservi biss biex jerġa' jdewwaqhom l-imrar tal-firda, eku ta' memorji li issa jistgħu biss jiftakru fihom. Il-festi tal-miliet huma korroħ ħafna. Għax fil-li jitorganizza l-affarijiet tal-regali, tagħmel taħt il-Christmas tree, tarassa nixtru, u fil-li tispiċċa mingħajr tifla qas tafx laqtek li ma tistax tara, ma tistax tmissa, ma tistax tkellimha, il-istra ibsim wisq. Minkejja dan l-om tisħaq li triq tal-la ħadd ma jifhimha. Ngħidlu l-bambin kuljum ngħidlu it-triq tiegħek mulej ħadd ma jifhem, inti biss tifhimha. Inti tajtieli u inti ħadtielna. Bidmuħ fajnija jtajt li hi dejjem titlob għaliha bħalma ċerta li tagħmel binta minn fejn qiegħda. Jalla fejn qiegħda titlob għalina bħalma nitolbu aħna lija.